Fi kliem il-korpi konstitwiti u laqdiet ta' min ħaddem, il-budget li ppreżenta l-Ministru Clyde Caruana kellu qatt ta' inċentivi iżda naqas milli jagħti attenzjoni lil numru ta' setturi. Ma dan l-istazzjon jikkumenta Joe Farrugia, id-Direttur Ġenerali tal-MEA. Żgur il-kuntest huwa ta' budget tal-lejliet elezzjoni. Però l-banda l-oħra qed naraw li kien hemm ħafna enfasi fuq x'ħajhom fuq il-gvern u il-Ministru semma ħafna miżuri u kemm ħajiswew il-Kaxxa ta' Malta, però minn fejn ġej idħul biex isostni dal-infieq ma tantx issemma u din hija l-assumption. Marisa Xwiereb li tmexxi l-Kamra tal-Kummerċ spjegat ma' Net News li l-budget ma ndirizzax l-irkupru ta' setturi li ntlaqtu l-ar mill-pandemija. Il-Gvern qed jgħid li ħajġor il-pis finanzjarju tagħha u mhux jaddih fuq l-employers. U din hija importanti ħafna biex ma nidħlux f'ċirku vizzjuż ta' inflazzjoni jolgħu il-pagi, jolgħu l-ispejjeż, jerġgħu jolgħu il-pagi, jerġgħu jolgħu l-ispejjeż. Naħseb li importanti ħafna li dan il-mekkaniżmu jkun indipendenti fil-fatt mill-kol eżistenti. Il-Kamra tal-SMEs qalet li fil-budget kien hemm inċentivi li se jgħinu iżda injora għal kollox il-grey listing. Waħda l-iktar importanti li hemm li ħajkun hemm iktar flus fil-buta u mill-inċentivi li ta' kellna proposti li ma daħlux. U waħda li qed nara li il-grey listing isa ħata ħafna pisijiet lill-negozji żgħar. U diġà hemm paragrafu fejn jgħid il-Gvern li ovvjament it-taxxa u mhux taxxa u aħna dik għall-Gvern qed ngħidulu smaraw. Noqogħdu attenti anke meta ntqajna mal-Prim Ministru, noqogħdu attenti. Jikkumenta wkoll Tony Zara, l-President tal-MHRA. Il-budget laqat ħafna minn dawn l-affarijiet li tkellimna fuqhom, speċjalment fejn jidħlu l-impjegati. Xtaqna naraw affarijiet oħra u żgur dejjem nixtiequ li naraw affarijiet oħra, speċjalment investiment fil-prodott fejn aħna inħossu illi għadna neqsin fejn hemm investimenti f'ċertu areas tan-nord ta' Malta, Debu Ġibba area, però dak dejjem illi nixtiequ naraw iktar investiment fil-prodott. Minnaħa tagħha l-GTA qalet li Għawdex jeħtieġ jiddiversifika fl-ekonomija l-ħadra u jeħtieġ aktar taħriġ u tisħiħ ta' snajja. Fejn jidħol it-titjib tal-prodott turistiku nnotajna li ser jiġu restawrat l-akwadott il-barra mill-Belt Vittoria, tkomplija tal-pixxina kif ukoll investimenti fil-bini tal-ħitan tas-sejjeħ f'diversi inħawi rurali ta' Għawdex. Xtaqna rajna xi miżuri li ġew proposti min-naħa ta' Gozo Tourism Association li jkunu inklużi wkoll mod speċjali fejn jolqot l-istatut turistiku fil-Gżira Awċija. Fosthom diversi miżuri fiskali fejn jiddiskrimina pożittivament mad-destinazzjoni Għawdex. Il-Gozo Business Chamber qalet li l-iskema ta' xiri fi djar f'Għawdex setejn, iżda Għawdex jeħtieġ aktar attenzjoni. Kopja first time buyer qed ingħatajna f'Għawdex minn 15 ta' 30,000 u dik naħseb hija pożittiva. Biex taqna naraw iktar mbagħad min-naħa l-oħra hija fejn tidħol il-green economy. Semmit li hemmhekk hemm potenzjal u li se nippruvaw niżviluppaw il-ħaħiliet. Ġifieri hemmhekk Għawdex nemmnu seta' jissemma iktar għax hemmhekk hemm potenzjal ikbar għal Għawdex. Ma rajniex ukoll li se jkun hemm investiment issemmew żoni ta' investiment jisemma investiment żoni industrijali f'Malta, ma semmix investiment f'Għawdex. James Aronello, Net News.